Karnival. L-ewwel memorja tal-karnival tiegħi huwa jien kelli grupp ta' sfejn u konna nisnu fl-irħula, mhux competition. U mbagħad xatni tal-kumitat kien avviċinani u għalli inti ma titħajjarx meta tisem fil-competitions, il-mami qatt ma ħadetna karnival dejjem tgerger fuq il-karnival. Il-ġenitori tiegħi kienu jħobbu il-karnival, forsi mhux daqshekk intiżi kienu fil-karnival, però mi kienet tħid kull sena tagħmilna kostum mal-iskola. Ma tantx kien ikolli kostumi żgħir. Jew xi buffu. Qatt ma kien hemm dik ix-xi ħaġa jew xi ħadd fil-familja fil-karnival. Isu memorji ta' kulħadd ngħidlu jien normali. Fil-familja le, jiena ma kelli l-ħadd. Bdejtu jiena jisni l-karnival. L-allu fejna toħodni. L-ewwel memorja tiegħi kien fi żmien Nannuwi. Niftakar l-ewwel memorja li niftakar li ħaxarek u d-dmajnija meta kien najma bil-kajattuni Nannuwi, saħna l-familja tagħna bdiet bil-kajattuni u karossini, ma mon nisma' l-ewwel għajkajiet u niftakar jkallu ta' Pinokro. Kien kajattun ta' Pinokro u jiena u kużinuwi konna libsin ta' djillu ta' Pinokro. Dik hija l-ewwel memorja li niftakar fil-karnival jien. Ġifieri kelli 5 snin, 6. Ommi kienet toħodna il-belt hemm fuq il-loġoġ, dejjem ikunu xi satej qabel basket ħelu u noqogħdu minn bejn il-loġoġ hekk naraw il-karnival. Dawk kienu memorji sbieħu ta' meta kont żgħir. U mbagħad dejjem meta tikber isek dejjem irid narma karru, xi darba irid narma karru. A far l'amore comincia tu. A far l'amore comincia tu. Se lui ti porta sul letto vuoto, il vuoto daglielo dietro a lui. Fagli vedere che non è un gioco, fagli capire quello che vuoi. A far l'amore comincia tu. A far l'amore comincia tu. A far l'amore, a far l'amore. Ħajti karnival. Jiena twilet fih, fis-sens ta' kemm ma twilet, ma nafx mod ieħor. Il-karnival ifisser kollox għalija. Jiena meġġeb minn nies sarvaw li ħajti. It-tifla toħti u l-karnival. Nista' ngħid dan li problema ta' droga jiena bdejt il-droga b'esperiment, ġifieri kienet lejli l-ewwel tas-sena, kelli 17 sena, bejn 16 u 17 sena. Konna klikka taħbi betna ġibu waħda, id-diskors hekk kien niftakru sar daqsiq jistall. U żbitni. U għajfemek aħjar, meta kellek u siħtaras tieħu pimla biex taddilek. Aħna meta kellna problema f'qajbna fis-suq droga konna. Ma konniex kapaċi niddija mal-emozzjonijiet tagħna. U meta kont naħbi kollox bid-droga kont. Għamilt l-aħħar 7 snin nuża kuljum. U klift ħafna lejli nnifsi. U naħseb il-karnival wassalni li nidħol programm. Fi frar l-ewwel karnival u jieqef is-sodda ma kellix il-droga. Ma stajx iqum mis-sodda. Konsik, il-kej maġġat. U meta żejf xensija u użajt il-droga, dak li użajt il-droga qed nagħmel ħaġa bħajti. Qed ma xas qed ibgħati tant tal-karnival. Ħadd l-ewwel u mhux qed nisselebra. Ma tagħmilx sens. Jiena tħajt niftakar il-programm ġimma qabel il-karnival ta' Mejju. Ġifieri fil-frar ħadd l-ewwel bl-installation, sessjoni A, ħadna l-ewwel il-kumpanija tagħna. F'Mejju kellna fejn nisselebraw. Ġifieri sa il-karnival kellna fejn qogħdu nisselebraw ma jien ħadd sejt din nidħol programm. Ġifieri f'Mejju tħajt il-programm ġimma qabel il-karnival. Għamiti karru għamiti kumpanija l-estate kollox, mort qed sħabithom jindih programm. Kien hemm għalli għamil programm tat-television, meta kelli problema ta' droga, mhux kwatt kien naf li kelli problema ta' droga. Jien kont qed il-programm, kont klestru tal-programm, tiġi f'nofs Blas. U kellu accident id-dadi. Għalla daqqa ta' karozza kien naqsa minn fuq Sebra Gross u tajjutu karozza. Ma kienx moment faċli, jien hemm ġew missiera ITU. Ma kienx esperjenza li nista' ngħid sabiħa għalija. Kien imissni noħroġ it-tlieta tal-karnival jien l-aħħar ġurnata tal-programm li tkun magħluq. Umma il-KWK tiegħi li ħdim magħhom, għandni naħdem magħhom qalu li għażiddu lek ħajġi moħra l-programm. Kien momenti jibes li ma stajtx ikun ma' sħabi dawk li batim tal-karnival, marhom il-ġurnata ħossni tal-kbit minnhom jiena. Minn dawn il-momenti, fillum il-ġurnata ħarsi quddiem, ħars lejn il-karnival u l-karnival nagħtini motivazzjoni biex nidżomm il-bok minn fissu tal-droga, ġifieri għamilt il-programm ma' Caritas
Għana laq sena barja issa. Għana laq sentejn klinu sena barja. Nejsa karneval u nejsa t-tifla toħti. Mux għas t-tifla toħti marħobbu, mux għas id-daw tajnija u kollu ma t-tifla ma naft sandi lejja. Nasib laqfu bi kienet t-tifla tijaj ma kienet t-izbaħni daqsek. Tħoppej karneval pali, ġivina ħafna li fija, fit-tifla. Ferjiħa u koll. Tal-li nieħu pressi u tatini pressi. Li meta najja t-tim maqut. Dik li tal-ħaza li tatini pressi. Li namlu si attività maħżenna li kwa nisibu jemmek, niġu bil-familji tagħhom, daniet jiena bnejsa ħaġa, bnejt għaqda, komunità. Jienu faj mandiċ, nħaddi lilhom, il-familja tiegħi u sħabi, dawk huma l-familja tiegħi, u l-Karitas illum il-ġurnata. Ġifi ma dawk li karnifal nemmen li nalla kienet dik il-rebħa li nażirt ewe tal-li qed nagħmel bħajti għas qatt ma kont ewe tal-li qed nitlef. Vera li fil-karnival aħna żeffina nagħtulhom jom sakemm jippruvaw. Tajba u ħażin, però s'issa dejjem insertatilna tajba għal fatt li qed jibdew nippruvaw kmieni. Min kmini, ġiri, jekk jibda jibda fi frar aħna it-semas li fl-aħħar ta' wissu jimbeda x-xogħol tal-kostumi. Ikollok, per eżempju, dis-sena tagħmlu 140 kostum li inti biex tibda kmini, jekk inti tibda kmini, inti tibda tgħid per eżempju da jafsa jilbes, jafsa jkun, x'kulur għandu. Allora nipprovaw nżommu kollox sigriet, meta jaslu s-sala il-ħamis tal-karnival, nġorru u jisibu kollox il-postjat biż-darbun kollox taħtu, taħt il-kostum. Hija sorpriża kbira żeffina. Jien m'għandix leader ta' kumpanija, però nuħsib l-kumpaniji. Ġifieri s-sfin, ix-show li jsir fil-pjazza, iż-żeffina, nitkellem maż-żeffir propri li nkun hemm jgħiduhom li, nieħu ħsieb li il-ġimgħa nippostjawlhom is-sala issa kieġa teatru, ġifieri kull kostum imdendel, l-affarijiet tiegħu l-accessorize, iż-żarbun, kollox hemmhekk miegħu mal-kostum li fit ħajżommu bdejhom. Wara li jitilqu żeffina, once li żiffnu telqu mis-sala, jiena mmur il-belt, mmur il-pjazza, nistennihom ġejjin u nibdew kumpanija. Kif żiffnu, jien ġemet ma nibqax mal-kumpaniji, immur is-sala nipprepara biex meta jitlu ħedru jisibu on order is-siġġu li kellhom, l-ispallira li kellhom dendi biex jerġgħu jiddender kollox u naraw li ma jekk hemm xi ħsarat irridu jittrenġaw salada qabel jibdew jibsu. Darba minnhom qed nilbsu u għedintat. Aħna nilbsu l-Furjana u żeffina jimxu mill-Furjana l-bit. U konna ħanisnu l-ewwel kumpanija. Qed tisma' l-Karnival fuq il-mikrofon minn ġol Pjazza San George u jiena bil-kus bil-żeffin għadna fil-Wembley, deħlin, u oħrajn ġejjin minn fuq il-fosos. Immaġinani nimbotta żeffina, imxu għalkom ritratti biex riġu l-pjazza jekk inti tasal tard u jinqabes il-ħin tiegħek, dik jiena ma tipparteċipax. Le li jinsintku u nipparteċipa fil-karnival ma nasibx li twaqqa s-serjetà ta' sindku jew tal-lokal, anzi jiena kemm inni sindku ma bqajx ilbes il-kostum fil-karnival, però li waqqaf kumpanija u tirrappreżentara fil-karnival għalija jonur għax meta tkun fil-pjazza tal-belt għal dawk il-kostumi kollha, għal dawk il-kumpaniji kollha li tismgħu tidwi il-kelma għal tarxien fil-pjazza di 4 kumpaniji tarxien hija onur kbir għalija li għal tarxien ukoll qed jissemma fil-ġen tal-karnival. Kumpanija ta' Sfin sezzjoni B fuq karrella ta' Joseph Abela and Friends fissem laqda kultura u armar Marija Annunzjata ta' Ħal Tarxien. Ħal Tarxien.
U ovvjament kif nitelaw sadarjal u tisma' l-innu tal-karnival. U hija d-diska, ħanitkellem għalija jiena, d-diska tiegħi. L-innu tal-karnival għalina jfisser kollox. Issa qed tgħid l-innu Malti biex forsi nispjega għażat għalina dak huwa l-innu tagħna li naqqatna kollha bejnietna. Meta nisma' l-innu tal-karnival inħoss ferħ kbiru. Briju, xaħġa ta' briju li tferħek ħafna u. Tferfir u frifet. Ma tkunx tidu jispiċċa qatt. Viva viva, karnival! Biża kbir. Għaxru ta' karnival ġu jintuża biex jiftaħ l-ispettaklu ta' sfin, il-kompetition ta' sfin. Inkwi kbira kieku wasal il-karnival. Sinjali qed joqrob la tisimgħu. Meta nisma' l-innu tal-karnival, l-għoma niftakar fil-kunjatu. L-għol darba ntajt ma' Pawlu konti li nafu minn dejjem, xbess li joħtadejna, għana l-istess akwata. Pero mbagħad li sirt nafu sew il-Pawlu jien, minn duqbat ma' tifla. Għax jien l-għol darba li l-bist, għas il-bist miegħu, il-bist ma' tifel taħuħ, ma' Oscar. Allora, s-sena ta' wara mbagħad konna s-sajf u minn hemm sirt iktar close biegħu, kellu l-mill pitch. U somma minn hemm bat ma' t-tifla tiegħu u minn hemm bqajna għaddejjin. Kont sfint ma' Zio Pawlu jekk mhux sejjer żball kienet kelli xi jgħid. Apparti li qabel kont noħroġ ma' Zio Oscar fidejh bil-kustum ma niftakarx kont żgħir, fir-ritratti li niftakar li rajt. L-ewwel darba li bdejna konna taħt il-Baviera. Meta bdejt miegħu l-ewwel sena, għamilna sena hemm. Is-sena ta' wara kienu tawna Santirmu. Għadna post Santirmu, għamilna sena. Minn hemm morna l-Furjana, għamilna xi sentejjem, għalija sentej. Bil-Furjana kienu tawna l-Evans, fej kien hemm tal-ID cards qabel. U minn hemm kienu tawħ il-Kappella. Bad kien baqa' hemmhekk. Sa dan l-aħħar li meta ħadu dal-aħħar 3 snin, 4 snin. Zio Pawlu l-ħaqtu l-Akkademja kien, kont għad nisajr ħaqtu hemmhekk stess jiena, l-Akkademja. Mbagħad mort helper miegħu jienu. Mbagħad kien fej il-Kamrata. Kien hemm dik il-parroċċa kien jaħdem fiha dom 13 sena miegħu hemmhekk jiena. Kien dedikat għal-karnival. Naħseb wieħed mill-ikbar wieħed tal-karnival li kien dedikat. Il-Pampalun mawx minn ma jafux, anka nismux tal-karnival. Pampalun huwa bniedem assoċjat in-nannu tal-karnival ngħidulu. Il-re tal-karnivalu, il-missier il-karnivalu, Pampalunu. Kollox kien iħobb. Fassal, jizboħ, kollox kien jagħmel. Kollox kien iħobb il-karnival. Basta l-karnival. U dam, għal-kem kien kiber, kien għadu tajjeb u anka fis-sfin. U kif kien jagħmel is-sfinu? Naħseb sallum il-ġurnata ħadd ma jagħmlu. Stil karnivalist. Is-sfin tal-Pampalun huwa sfin tal-karnival Belti. Ma kinux jużaw li dej. Pampalun saqaj, forsi l-idej ftit, pero il-kultura tal-idej fil-karnival u s-sfin normali, s-sfin normali ta' stage, beda jitħal dal-ħar snin. Tafal, peċun kienu dorin jamulom, per eżempju, li besta pakkagal, għal-idej kienu ġorġwina. Idej xej ma kienu jintuża. Kumpanija ta' Sfin sezzjoni A fuq Karlu ta' Paolo Kurmi u Christopher Caruana. Meta kont nisma' Zio Pawlu jienu kont helper miegħu
meta kien jitella n-nies biex iġarbu, kien jattilhom wiċċhom. Ovvjament, ħadd ma jsejjara l-kustum, u mbagħad iġarbilhom bajnihom mottin ġifieri, jieħduhom il-qisha jagħmlu, u mbagħad jien kont narhom għax jien kont bniedem qiegħed miegħu bħala helper mal-karru nisfhem miegħu, imma kien serju ħafna fuq il-karnival. Mbagħad ma' żmien jibdew jerġgħu jitilgħu id-dar għandu u jibdew jaraw biċċa tal-kustum. Kella jmorru jgħidu x'għandna fil-kustum u dak iż-żmien mhux għax illum l-età l-kumpanijiet implikazzjoni kbira u ħabba l-kustumi, għax inkella jmorru jgħidu x'inhu l-kustum, fimt, għal-bżonn jisma' l-avversarju jagħmel bħalu. Niftakru meta kont żgħira għax kont ngħidlu xi darba qed nisfhem miegħek, Kien jgħidli la tikber. Imma qatt ma rnexxiel nisfhem miegħu, imma aħna kompetejna kontra xulxin, imma xorta kien nieħdu gost nitkellmu flimkien u niċċajtaw u kien persuna li tuħu gost miegħu. Nida ma tħobbux għax qatt ma smajtu ngħid kont jaħad. Kont napprezza għalkemm ikkompetejna xi 3 darbit kontra xulxin, kien jiġu jgħidli proset inta tirnexxi. Dal-kliem baqa' ġo moħħi. Dejjem hemm fija. Jiena ma tantx hemm nies fija li nista' nasal fil-kannival. Dejjem qataw li qalbi. U ta' bniedem li dejjem tani korastjaw. Ma kull min titkellem kulħadd jafu Pawlu l-Pampalun, Pawlu Kurmi. Ħalla ħafna, għallem ħafna nies, għalkemm aħna qatt forsi ma konna daqshekk mitħla ma' Pawlu, ma Pawlu għallem ħafna nies, ħarġu ħafna kumpaniji minn taħt idejh. Għallimni ħafna, kont nħobbu daqs missieri, kont nitgħallem ma' Zio Oscar li jiġi ħodda tiegħi. U mbagħad ovvjament ġaluni nar mar-rasi, fil-familja, kulħadd jagħmel xi ħaġa. U jien nixtieq kollha daw kollha li talmu minn miegħi 3/4 mill-belt l-leaders kollha mal minn miegħi u daw li qegħdin miegħi ħelġin bravi taqshom l-għaliex kollha jestimaw minni u nirringrazzja kollha l-membri tiegħi tal-Karnival fajliet u ġuventud tal-li li jġibu rispett bħala mistierhom u nirringrazzjahom kollha jien bniedem iħobb il-Karnival. Praspar għandi ħafna x'in kont nisfhem miegħu, jien kont ngħinu helper miegħu fil-Karnivalu. Ġifier Praspar kont nagħmel jien għax kont naqgħa żgħira mqareb u daqqa jitfall il-plastisin. U daqqa jiġri warajja. Waħda li niftakar tajba, jizbawlu n-nuċali, kif uqu min ħasas jara n-nuċali mżelli, ħafna affarijiet minn dawn. Ma kien joħodha ċajta. Jan kien jirrabja, meta nagħmlu xi passi ħsiena ta' tfal li konna. Kien jiġi l-garax, jara x'qed nagħmel, jum kellha jiġi ħabbat lid-dar biex jiġi jara t-tifel u jitella l-iskeċis l-antiki, kien jgħid li isma' da tittamel da tittamel da. Niġi ngħinek ta' dal-aħħar li kien waqaf minn Karnival. Ma l-ewwel stedina li kont nagħmel biex niġi nara kaju kien hu l-ewwel. Pawlu Pampalun. Għalina li ħobbu l-Karnival dak huwa għalhekk kejma kbira jiġu għalla tagħna. Kien ħobb vera l-Karnival, kemm żmili biex jimtela l-Karnival, kien jagħmel 3 kumpaniji. Meta semmi 3 kumpaniji mhux ċajta tal-lum biex laħħa għandek couples, singles u tfal kien jagħmelhom f'daqqa meta semmi 30 persuna fuq kull kumpanija li tiżef ħafna differenti, plus il-karrijiet, għax 3 karrijiet ħedmna fihom aħna, il-garaxx għandu, u kien tajjeb, kien imur għall-kustumi, jagħmel il-paterns tal-kustumi ma' tifla tiegħu ma' Carmen, u raġel tagħha Krist. Il-mara tiegħi kienet taħdem ħafna, għax hi pers li kienet tħejt l-kustumi, u kien pers li kumpaniji, allura tħejtlu hi. U għadiri kienet tagħmel ħafna sagrifiċċji għalih, kienet tħejt, tagħmel ħafna sigħat. Sagrifiċċji kbar kienet tagħmel ħabba fih. Għax-xogħol u affaritek nniżżalu l-kappell. Però kien daqsxejn iħobb iżomm l-affarijiet żejda. U jiena kont naqbad minn warah u jien narmi, u jerfa' u jien narmi. Dik iwa, ma' bqija. Naħseb Paul ma xi kien awqat li għamelu ma xafx nagħmlu ħadd laqqas jien u l-ebda kumpanija oħra. Jekk għamel 50 sena ma' Karnival dan, għamel 60 kajlu. Tista' timmaġina għamel iktar milli għadem Karnival. Mhux għax miet, għax kulħadd wara meritu hekk kien għaddix u hekk Pawlu huwa Pawlu. Mhux għal ngħid għax Pawlu miet issa għanqot infaħħar Pawlu huwa niedem ferjieħi, ħafna kien,
kien niġi il-kumpanija tagħna kull sena, eżatt iħossni jekk jisu ħaġa nieqsa li Pawlu mhux jkun mistieden żgħar maħżen tagħna biex l-ewwel persona li nara jkunu jkunu. Niġi emozjonat ukoll, naf li mhux nara hemm. Dak għalija kollox kien. Jiena l-aħħar memorja li għandi tiegħu ta' Pawlu ġifieri meta ma l-aħħar kumpanija tiegħu kien il-My Temp u niżżiet il-karru tiegħu il-maħżen tiegħi biex ngħinuh. Ġifieri dik l-aħħar memorja u niftakru niġi il-maħżen meta waqaf. Tratti u għandi ħafna tratti u dawk li tal-li għandi, għax kif kien fejn jarani minn meta kon żgħir s'issa dejjem jieħu tratti miegħi. U kelli sketch seppa sadu għandi d-dar. Kien dan sketch l-aħħar wieħed ħmar u dullija antik xtaq li reġa' joħorġu. Kien taħlili biex nagħmlu jien. U dal-aħħar 4 snin, 5 snin, kienet qabdet d-dimensja wara li mititlu l-mara. U minn hemm ġejna, għamilna 4 snin magħna d-dar dak bid-dimensja. U mbagħad nifna qabad ngħid fl-aħħar ngħidu aħna bid-dimensja żmien u hekk telaq. Ħaqnieha aħna konna ħdeħ. Ma jiddispjaċinix għax għamilna ħafna miegħu, speċjalment it-tifla. Tifla għamlet fuq ma' missiera ħafna. Fisem il-familja nixtieq nirringrazzja l-kulħadd dawk li ġew kollha l-funeral u tal-appoġġ li kellu li tajtuna. Nirringrazzjakom minn qalbi. Aħna ħirġin mill-Knisja waqafna fit-taraġġ mhux għax ridna nifqu, imma dak in-nies kollha barra kulħadd jikbi u kulħadd ikanta l-innu tal-Karnival. Kienet xi ħaġa li saqajk mhux għax ridna nifqu, iġġamjaw waħedhom bin-nies jikbu kollha jċabċbu u jgħidu viva viva l-Karnival. U stess kien jgħidilna, jgħidli jien, hekk immut, doqqu l-innu tal-Karnival. Jien, għamilt kważi fuq 42 sena miegħu il-Karnival. Għandri, meta tħoss l-innu tal-Karnival, tħoss il-feeling miex għaddejt, ix-xogħlijiet, pjaċiri tal-Karnival kollu, xuf. Araħ, sejrek, u jittija, u pjaċiru, timmissjaħu. Ciao, Silvi. Kien hemm min ħaseb illi jiena bdejt nagħmel il-bust qabel miet il-Pompalux. Tant ħareġ malajda. Fi żmien 5 sigħat l-iktar 6 kien diġà qiegħed kif qegħdin naraw ħissa, niftakar fil-għaxija tellajtu fuq Facebook u ġie viral da. Ma bdejtx nemmen nies jikkummentaw kellhom għal 105,000 view. U bad l-interess tant kiber illi bdew ikellmuni kemm familjari tiegħu li bdew juru interess illi naturalment jakkwistaw dan il-bust huma jien għamiltu għalija hawnhekk biex inżommu hawnhekk. X'jien għandi ammirazzjoni lejn Pawlu Kurmi. U però mbagħad wara interess ukoll anke l-Kunsill Lokali tal-Belt. U allura hemmhekk in-nies iktar għamlu illi dan għandu jitpoġġa ġal-Belt u l-Kunsill Lokali ovvjament ħad id-deċiżjoni għaddija u allura fi żmien li ġej qegħdin nippjanaw biex ikun ġa post prominenti fejn jixraqlu dan il-bust illi ovvjament qegħdin narawh bħalissa taċ-ċeramika, issa mbagħad tingħata patina u jsir allura kolor il-bronz. Il-laqam tiegħi huwa żgħir għax bdejt żgħir ħafna fil-Karnival u baqa' il-laqam iż-żgħir. Normali llum il-ġurnata kważi kulħadd hekk jgħajjatli. Inni fil-Karnival involut xi 17 sena. Bdejt ninżel ma' tziju hekk ġo maħżen tal-Karnival Santiermu. Ix-xogħol dejjem baqa' joġobni. Bqajt ninżel ngħinhom matul is-snin u mbagħad iddeċidejt li narma' rasi. Santiermu belt kien tal-Karnival. Qabel aħna spiċċajna minn Santiermu. Jiena u ieħor, jiena u Raymond Mallija minn hemm bil-karrijiet imma qabel
belt kien tal-karnival, kien ikun hemm 10-11 karrijiet u kollha kbar. U kollha bil-biċċiet nintramaw, kien hemm batija. Il-batija fis-sens. Batija orrajt, ħa naħdmu l-karru ġewwa, ma kobor ma kenniex mħażen isom arkati, tul ma kienx hemm, għoljien 14 piet. Il-karru ma talaħ sħiħ, u battit toħorġu minn ġobib ta' 7 piedi, nizlu 3 solari, hemm biċċiet minnhom, terġa' tellaw bil-krejn, u mbagħad jerġa' jaqbadulek bil-krejn u jqabżu s-sur. Ara kif taqaflek qalbek dak il-maltemp hemm tara dak il-xolti la hekk mdawwar fil-plastik, sewwa biex u taraħ jaqbeż hekk ma tal-biża'. Ġimgħa qabel il-karnival, kulħadd jibda jipprepara, konna nagħlqu triq bil-containers biex nippruvaw nilqgħu l-elementi tax-xitwa, hemmhekk jagħmel ħafna majjistra qawwi u grigal. Kienu jagħmlu l-containers, kienu jitfgħu fuq xulxin biex ikollhom ilqu ħabba l-karrijiet, sewwa. U bir-riħ kien idawwarhom. ċaqlaqhom fuq container minn fuq għal-ieħor. Issa hemmhekk Sant'Elmo kien jagħmel ħafna u hemmhekk hemm il-ftuħ. Mhux darba u tnejn kissejhom il-karrijiet hemmhekk, jiġifieri min konna naħdmu l-karrijiet imorru nsibuhom pulina taw tal-los. Jgħid kajjiet ninqedu f'sekondi huwa hija jgħid u kont xi pressi kbir. Għax inti kun il-leksjonaw tagħmlu u inti li tagħmlu għall-poplu Maltin jiġifieri is-soj tiegħek tiġi apprezzat minn nies Maltin. Aħna napprezzawh is-soj tagħna. Imma tiegħu pressi meta napprezzawh u laqqas huwa apprezzat biżżejjed. Xi ħaġa li ma nixtieqx niftakara, imma darba rmajna karru sewwa tfajnih taħt tinda, amma l-tempata kbira li spiċċat it-tinda spiċċat kisret, spiċċat kiser kważi nofs il-karru. Sitwazzjoni tal-biki, weġa kbira, ġifieri inti qed tagħmel sena ġo maqful ġo maħżen, qed tibni karru mhux żgħir sewwa, imbagħad tispiċċa tniżlu 3 solari, tibnieh tarmaħ sewwa. U mbagħad titfgħu taħt it-tinda għall-ken biex minn għalik jagħta l-ken u tibda tara t-tilda tola tinqata' mill-art u jolgħu il-blokok tal-konkos tant tagħmel mal-temp li bdew jinqatgħu mill-art li bdejtelhom żarmaw kollox niġbru l-għodda ħammorru lemmax. Tant kienet tal-biża'. Żgur kienu weġġa' xi ħadd kieku li plastek kienu nkissru xi karrijiet oħra ġifieri. Weġġa' kbira u ġifieri tara kienu jinkisru. Wara tkun ilek ħdimtu weġġaw. Spiċċajna mbagħad ġarrejnieh ħas-soldini, tfajnieh taħt tinda biex forsi jinsalvaw li kienet baqalu għax kien qala ħafna xita u dik karta pesta u vera jkollok protection bħala membri u hekk, ma karti mbagħad kemm ħajdhom jaqlaw. Dika kien mument vera ikraħ u bleżat l-estejni il-karru, spiċċajna mbagħad kellna pupu kien inkissrilna, spiċċajna fit-3 ijiem erġajna bdejnieh kollu. Sabiħ li l-lum il-ġurnata jkollok il-maħżen, bit-trailer ġo il-maħżen, b'nejt fuq il-trailer, ftaħt il-bib, uħriġt u klaqt li il-belt tal-isfilata, dik sabiħa. Imma tiskanta naħseb bid-batija li kien hemm u naħseb kon naqda u hemmhekk għalija kien l-isbaħ żmien tal-karnival. Speċjalment dik il-ġimgħa li konna narmaw barra, hemmhekk qed ngħidlek konna nkunu 10 karrijiet, grupp ma dak il-garru, grupp ma dak il-karru, kulħadd jgħid tiegħu, kulħadd jitqu, tagħmel ix-xita, kulħadd jiskenni id-demnu freħ. Imma naħseb bħal dak iż-żmien ma jkunx hawn. L-sena li kellna insejt apparti li darba nħaraq lil karru, imma ħalli għadik fuq il-Maltemp qed nitkellmu. Kienet saret il-Pjazza l-Furjana, insejt li ma sena kienet. Hemmhekk kien hemm Maltemp kbir li ġurnata tħanna fil-pjazza. Kien ċipresi għalina l-kumpanija kollha li tagħmel dik is-sena xogħol u tgawdi ġurnata waħda. Darba niftakar ukoll illi lil Xon nħaraqlu l-karru. Kenna karru sabiħ, sena vera sena ħdimna għalih konna. Konna lesti, ħriġnieh biex nitilgħu, lesti ġifieri. Kien hemm xogħol serkit fil-karru,
U qabad. Fi 3 kwarti ndaħan il-karru. U ġej bejt mill-ġdid, nħaraq l-sound, nħaraq l-hydraulic. Ġej bejt nibilja mill-ġdid. Fi 2012 kien mela eżatt. Kera ħafna, kera. Apparti li biex ibbildjajt l-imperu li għandi l-garax, ili snin twalu, da mux biznis. Fimt għandek kumpanija t-izvolvi l-flus, tamel biznis da flus mill-but, imkammem xo da mux taqla l-flus mill-karnival toħroġ biss. Fimt ġiviri kienet keraw, imma kelli qalbi kbira u ġejt bdejt mill-ġdid. Jien meta jispiċċa l-karnival, jew l-ħarġu meta l-karnival nkunu garax, nkunu għaddejn gazdawn, u nieħdu li apparti li qasattilek nieħdu li f'kollu, ġa għandi 15 li fil-bukjat, jien nibda ngħidu għam di sena l-aħħar. Ili ngħidha kemm jien nagħmel il-karnival, immur il-ġim ngħidhom di sena l-aħħar, jibdew jitqu bija. Ovvjament kif qed ngħidlek jiena l-ewwel nies inkun soddisfatt ħafna kif nara l-karru ħireġ minn ġol maħżen. Tajjeb kif tara ħireġ. Jitlaq id-dwejjaq kollu, dali nibda ngħid li mhux ħanar miżjed, ġa nibda naħseb għas-sena ta' wara. Tkun ġo fiku, tkun dedikat għalih. Jifieri nidħol ġo s-sodda kif nara għajnejja naħseb fuq il-karnival. Immur il-garax nibda naħseb ġa se nagħmel is-sena d-dieħla. Ġa għandi ġo moħħi x'għandi sena d-dieħla, fimt? Jifieri apparti l-ewwel il-familja u x-xogħol ovvjament, imma karnival immur ix-xogħol l-ewwel kemm jgħidu li filgħodu x'għamilt fuq il-karroċ issa drawni għax minn filgħodu faċ karnival biss. Jiġifieri tkun ġo fiku. Issa wara l-imiet, Alla jteħi glorja tal-ġenna Zio Pawlu, xon baqa l-unika kurmi fil-karnival ta' Malta. Apparti li ma naqafx, no nisqiegħed lider ma' t-tifel tiegħi l-kbir, ma' tajrin kurmi. Nieqaf ikompli hu. Għax iffissat minn filu jekk nagħmel sasajja ta' filgħodu tibqa' mejja sasajja ta' filgħodu, alla fa jkun sejjer l-iskola. Kif inqum filgħodu tiċampilli video wkoll filgħodu qabel ma l-iskola jgħidha x'għamilt fuq il-karru. Kif insejjer. Orrajt, l-lejla niġi ngħinek ta' għandna ħankomplu wara ħadit. Mbagħad għandi ta' warajh li xon kurmi u juwel jal-ħadit u jagħmel. Mbagħad għandi żgħir fissat fuq il-karnival. Inġaj kurmi, no, għandi 6 u no ħafna karnival. Li f'sketches u jpinġi u kif il-movimenti u jċempilli video wkoll. Jiġi l-garax, jaf x'inhu mal-għodda, ġifieri ovvjament noqgħod miegħu jiena ma jmux iweġġali. Jiksi, jkompli mal-kbar u jagħmel iffissat fuq il-karnival. Nejnu jiksi, nejnu jisbaħ, nejnu naqbad affarijiet, niknes, newaġġaġa mandadi. L-iskola serta ħafna fl-arti u fil-pinġija u l-affarijiet. Dedikat ħafna l-karnival. Nibbenġi karru tas-sajf u karru tax-xitwa. Dis-sena l-karru fuq x'ħat għamluh? Secret. Mhux ħatajdli? Le. Secret, għassa sa taraħ fil-fral. Għandi t-tifla kol kbira tisfen fil-karnival ukoll magħna. Imma żgħir karrijiet biss. Karrijiet dejjem ikollok xi wieħed dak inqal qalbek. Naħseb tas-sena l-oħra s'issa l-aktar wieħed li marbut ma' qalbi. U għandi karru ieħor partikolari wkoll fit-2003. Konna helpers maċċali konna ħdimna fuq li ħdimna fuq. Allura isek bla ma tit jibqa' mnaqqax ġo qalbek. Lion King. Kienu l-ewwel darba Lion King li ħadna 3 l-ewwel. Kallu l-ewwel, zifna l-ewwel u kostum l-ewwel. Minn hemm beda s-suċċess tal-kumpanija tagħna, mill-Lion King, kienu bit-3 l-ewwel. Jien għandi kull tatu ta' kull karru l ħmejt. Kull karru għandi t-tatu tiegħu. Daqshekk kif fis-sejja li jgħid karnival li jżoru kollhom kimli jgħid.
Dawk it-tfajl tiegħi jien ngħidilhom il-kajjiet tiegħi. Dawk taf kemm batejt biex għamitu. Taf kemm qatlu hemm l-affarijiet personali tiegħi. Taf kemm ma morx nieħol żaħanut biex ikelli flus biex nagħmel ikarju. Dawk tista' tagħmel tajminek. Bħal meta bniedem għandu l-familja, huwa t-tfajl tiegħu nagħmel kollox. L-istess nagħmel għall-kajjiet tiegħi. Fimni, jena u Brenda nħobbu l-karnival, mbagħad għandna żewġ tfal, sewwa li tista' tgħid li twildu ġol imħażen tal-karnival. Jien l-iktar kostum li qatt tilbis li għandi għal-qalbi kien fit-2020 kellna il-karru madwar il-film ta' Moana u kont il-bist ta' serduq Hey Hey. Il-vantaġġi li fija li kollok li tkun intis fil-karnival minna ta' żgħira. Kont tista' tesperimenta bil-kostumi, taqbes u tisfen għax tkun mimli enerġija. Jiena dejjem ħassejt li sfin kien parti minni u peress li l-kumpanija tal-karnival edha fidejn ommi u missieri iddeċidew raw fidi kbira fija biex jafdawni nagħmel żifna tal-karru. U tista' tgħid li jien qisu 3 snin. 3 snin ilu konna l-maħżen, bħas-soltu kien il-ġimgħa, niftakar il-ġurnata eżatti, għax kien il-grupp tas-soltu li nkunu tal-weekend. U ċempel il-professur biex jgħidli li għandi kanser. 10 ijiem qabel ħassejt xi uġigħ u ddeċidejt li mmur nagħmel testijiet u l-professur ċempilli minn fuq it-telefon biex jgħidli li irrid nibda il-kura kemm jista' jkun malajr. Dak il-ħin blackout qawwi. Ħassejt id-dinja ħatieqaf. Parti familja, ġiex titfal, tifla żgħira, għas kienet għandha sena, fimt ibsa. Mhux faċli xejn. L-ewwel ma tkellimx, imma huma rawni li minn ħin ċevejt it-telefonata ma bqajtx l-istess. Kien hemm ċertu nies li jettilhom mill-ewwel meta kien kważi tilaq kulħadd, fimt? U l-oħrajn bdejt ngħidilhom bil-mod il-mod. Se tagħmel, se tieqaf, se tkompli. Ma tafx ħajġri waqt it-treatment. Fimt? Mhux faċli xejn. Apparti li wara ftit skoprejt li għandi tieni wieħed ukoll, firri kelli f'ġiex postijiet f'daqqa. Tibda tħossok ħażin immens, ħafna. Fimtu fuq mara narani iktar minn raġel. Fimt meta għalek xarek u nis insomma ħarsu għali jgħidu di għanda hekk. Fimt? Ara konna nżal maħżen u neda mal-affarijiet tal-karnival. Għax għalija kien fejqan. Jiena kont immur nieħu treatment u l-taħdija kien jgħidu li issa tmur torqod u fil-ħodu. Nidhom le ġieli tkun ħassok għajjina mmur norqod sija, iva. Imma nqum inkompli. U meta kien imissni l-indum li nieħu l-kimo sa' 6, kont immur ir-rehearsals wara u l-maħżen. Kelli support tal-ġenituri, tal-partner tiegħi, fimt, kienu jgħinuni. Imma l-karnival u l-maħżen kien il-fejqan u l-kuraġġ li inkompli niġġieled kontra l-mardhom. Thank goodness fiqt, fimt, għadda kollox biċ-ġid, għamilt l-operazzjoni, ħadt it-treatment, fimt. U n-nexxi nisfen, u tista' tgħid li qed ngħix ħajja bħal kulħadd li fiq. TVM jirringrazzja lil Paul & Waters Perfume Shops, Tarosi, Si Ragazzo, Chavet's Place, Vigo Menswear, Tadetta.
When you finally get a good night's sleep, things seem to sort themselves out. Change your bed, change your life with Dorilan. Inqat magħna għal-ballu tal-Karnival f'dar il-Mediterrana l-Konferenzi l-Belt Valletta, is-Sibt ta' 10 ta' frar mis-7 ta' filgħaxija l-qudiem. Għal aktar informazzjoni jew biex takwista l-biljetti tiegħek, żur showshappening.com. Working towards a dream is not only about the final destination. Those early wake-ups, the cold starts, these rough days are all worthwhile as long as you have the right people by your side, moving towards the right course. Because it's who stands behind you that really counts. Bonġu notar. Bonġu lilkom. Donnu mħabbat il-notar kemm għandu karti. Mhux ovvja. Dak wara li jsir il-konvenju jrid jagħmel ir-riċerki biex isib it-titlu. Titlu biex ġej dal-għodu. Titlu jfisser li jrid isib il-provi li l-proprjetà tkun verament ta' min qed ibih. Ġifieri jara fiex permess tal-bini u x'mibnija sew. U le dik hija riċerka li għamel għall-perit. Imma li talabni pjanta n-notar meta xtrajt il-post. Iva, dik pjanta tar-reġistru tal-artijiet. M'għandix taqsam mal-permess tal-bini. Dik il-pjanta juża n-notar biex jagħmel ir-riċerka. Jien naħseb kellok ukoll bżonn l-iskeda 8 firmata mill-perit. Iva, kont insejta dik. Kemm affarijiet, nalla ma sirx notar. One scratch. Instant win! Experience the thrill of scratchies. Malta's must-try scratch cards. When you finally get a good night's sleep, things seem to sort themselves out. Change your bed, change your life with Dorilan. One scratch. Instant win! Experience the thrill of scratchies. Malta's must-try scratch cards. Merħba Master Chef Malt. Il-ħin jitla' issa. Ġifieri inti daġġi sajjartu d-dar dak il-ħru. Jkun tablu. Tent ġadda u nofsija. U dak is-sos bir-rispett kollu jisu vom. Però nara potenzjal fik. Idel għandek passjoni, taħseb sabiħ. Tla diffiċli biex tiklu kollu. L-ewwel staġun ta' Master Chef Malta minn nhar il-ħadd 11 ta' frar wara l-aħbarijiet ta' 8 fuq TVM. Ħafna min-nies ma jifmux in-nies tal-karnival x'ikollhom fihom. Karnival kif tiċċappas miegħu diffiċli biex tinqala. Naħseb mhux dawk il-klettiem inti tara, għalhekk inti tara dawk il-klettiem biex tal-karnival, ma tieħux presi. Aħna nieħdu presi nagħmlu l-ożżett. Nintaqgħu il-maħżen. Aħna dak il-presi tagħna karnival li jiena minn bissa ħadida u ximpet ħadida, għek naħħat is-saqlaq din taf bissiet, u għek naħra pupu nis-saqlaq, pupu tiddoq l-ekkordin ta' ġempru dis-sena, għanna pupu tiddoq il-piano jasu l-isfel. Il-karnival żdiedu nisa.
U ngħidlek għal xiex ukoll għax forsi jekk ir-raġel jinżel il-maħżen, il-mara tinżel miegħu. Eżempju l-kastana, aħna l-maħżen għadin ħafna familji, u n-nisa bla ma jridu jkom jinvolvu ruħhom. Il-helpers tagħna, in-nisa daqs kieku bħall-irġiel. Aħna jinżlu l-maħżen u jagħtu siemhom daqs raġel. Li hemm bżonn nagħmlu. Li hemm bżonn jagħmlu l-importanti aħna b'għan wieħed li nagħmlu l-karru kif nixtiequh. Brenda tagħmel ħafna partijiet fil-karru. Tiksi, għaw pereżempju nisboħ wiċċ jiena mbagħad iddurhom li jilt minn ġilajnej, ix-xoffof, tirfina. Nippruvaw nagħmlu minn kollox, kisi tafal x'imdaqqiet, fis-sens nagħmlu l-forom, kisi żebbat, fundraising, għalli kemm jista' jkun inġibu naqa' inka mal-karru għax l-ispess tagħhom huma kbar. Li jagħmlu l-irġiel fejn jidħol ħadit, makkinarju, affarijiet. Imma hemm nisa wkoll illi jagħtu dik id-daqqatejt. Għandek bżonn ħafna nies, ġifieri fejn dak li jkun jista' jgħin kemm irġiel u kemm nisa, u mhux fil-karnival biss taf kwalunkwe volontarjat għax hemm volontarjat aktar forsi b'saħħtu minn karnival, imma li xagħti jgħin huwa sabiħ u titgħallem fl-istess ħin. Inti dejjem titgħallem. Minnaj Brenda jiena l-karnival xejn. Tista' tgħid li xejn jew għax bdejna flimkien, bdejna bħala helpers. U llum il-ġurnata għad il-leaders it-tnejn aħna, ġifieri ħafna peace, qed iħossib ħaġa, jien iħossib ħaġa oħra. Fimt, allura mingħajr Brenda jiena ma nistax nagħmel karru, żgur. Ir-rwol bħal helpers l-oħra li ninżel il-maħżen, nagħti semi fil-karru li jkun hemm bżonn nagħmlu, u mbagħad jiena u tlieta oħra nieħdu ħsieb iż-żeffina, l-kostumi, naraw li għandhom kollox, ħafna pjanijiet u ħafna ħinijiet twal ta' diskussjoni. Nisa bħala żeffina għaw iktar mill-irġiel, żgur, għax biex issib raġel jisfel hija weda kbira. Bħala leaders żdiedu, nisa, issa? Leader tfisser bħal speċi il-kap u għat jħossib il-tim. Sawa bħal speċi jimmarġija xierit jisir fil-karru, jekk per eżempju ġi helper, xħan għamel kapo. Ibda ksijem il-lum, fimt, jiġi liħor. Tqassam il-xol biex inti twassal il-karru, tipprova twasslu fil-ħin. Huwa responsabilta kbira, kull leader għandu responsabilta u kull leader għandu bżonn għajnuna kbira. Illum il-karrijiet evolvew, illum sar biċċa arti enormi li ma tirregwardax persuna waħda. Il-figura wara r-re tal-karnival quddiem il-kameras huwa jiena hawnhekk. Imma warajja hemm tim enormi. Jien spiċċajt flimkien ma' ħuti nagħmel ir-re tal-karnival wara li tlift lill-missieri fit-traċedja. Jiena il-papa tiegħi għal snin twal minn mindu anke qabel twilit kien irronomat fil-karnival u l-mama hija n-neputija ta' Paolo Pampalum. Il-papa l-ewwel darba li intaqa' mal-mama qalla li kien jobot u jdejqu il-karnival. Bis-saħħa tal-mama il-papa mar jgħin l-izzju tagħha li jiġi izzju Paolo Pampalum u minn hemm il-papa fis-sena li twilet jien fin-1979 beda jarma il-karnival għal rasu. Il-papa kien joħsib il-lukanda ewlenija ġo Malta, joħsib il-maintenance tagħha. Dakinhar kien qed jinbidel parti sostanzjarja minn generator. Il-papa ma kienx xogħol, mar jiċċekkja xi affarijiet u f'dak il-ħin nafu li kien hemm esplużjoni fil-boiler room u aħna l-unika ħaġa li nafu li il-papa provaw fl-ambulanza isalvawh, nafu li laqtu pipe ġewwa rasu, niġi naqra emozjonat u nħossni vera li ma tkunx hemm dak il-ħinijiet. Meta wasalna l-isptar, jiena dħalt mara papa tiegħi fejn. Il-papa tiegħi kien hemmhekk bla ħajja. Wara li mitmissieri kelli jiena flimkien ma' ħuti nħarsu l-qudiem biex jew nifqu hemmhekk
jon kellha nkomplu naħdmu il-re tal-karnival. Ħafna minn nies bdew jgħidulna biex inkomplu ir-re tal-karnival u sibt għajnuna minn ħbieb ta' missieri li kienu ġew jgħiduli għax aħna ma konniex daqshekk fil-ħidma tar-re tal-karnival, aħna konna niżlu ngħinu l-missieri imma x-xogħol kollu kien imessi missieri. Sakemm iddeċidejna li nkomplu bl-għajnuna ta' dawn in-nies biex wasalna għad-29 re konsekuttiv. Is-sena d-dieħla nagħlqu 30 sena qatt ma ġrat tal-pajjiż nagħmlu ir-re tal-karnival. Għamilna ħafna temi, għamilna l-re mar fil-Boogie Nights, għamilna l-re iż-żewweġ, għamilna l-re il-baħar, għamilna l-re forma ta' DJ, tul is-snin għamilna ħafna. Din is-sena qed nara ma bisħab ma hija żgħir, hija Clyde li hu jmexxi l-ħidma ġewwa l-maħżen. Grazzi lilu, grazzi lill-helpers kollha li qegħdin jaħdmu qatih biex illestu ir-re tal-karnival 2024. ħafna minn nies jgħidulek illi xi ħaġa li jistgħu jagħmlu llum huwa li jmorru ċimiterju. Jiena nemmen l-unika ħaġa li nista' nagħmel illum huwa li nżomm dak li kien iħobb missieri, illi nżomm posti bir-re tal-karnival biex nibqa' jsemma ismu il-Landa, ċar il-Landa u wkoll President tal-Għaqda Parteċipanti biex nibqa' naħdem għal dak li kien jaħdem missieri li kien segretarju fl-Għaqda Parteċipanti. Jiena Fletcher Ċiri u jiena nara maħżijiet nara hekk, kollu nagħmaw u anki jiena sfej. Jiena minn Fletcher, jiena d-daddi tiegħu. Fletcher għandu kundizzjoni tal-awtiżmu, idum ħafna biex jesprimi ruħu, bażikament isu jaqbad jippanikja u hekk, anke biex jagħmel conversation u hekk. Skola ma jafx jaqra u jikteb ma jafx qassoma u hekk, imma ittieħ xi ħaġa Fletcher. Karta, lapis, jekk ittieħ ġebla, martellu formatur tajglu jagħmellek fl-iskun. Ħajjagħmilulek, jara fl-iskun u mill-ġebla jagħmellek fl-iskun. Anke x-xogħol tal-karta pestaw hekk, norih daqsxejn, impenġilu xi jrid ngħidlu pereżempju Fletcher, nagħmlu di. U minn hawn minn hemm bit-tafa jaħdem. Mhux xi skultur, imma jaħdem. Min m'għandux, il-Malti jgħidlek min m'għandux ħaġa għandu oħra. U Fletcher, naku dak it-tip. Jiena dejn ħobbi jiena nagħmel niksej, nagħmel fassa jiena niksej, nagħmel dobju, nagħmel bil-gazzej bil-kallila, jiena nagħmel Claire David, nagħmel bil-gazzej bil-kallila jinjiexef, għari kussot, u nagħmel għada bojot, ħabba water paint, hekk sowa. U papa ħadaw fassa ħadejt ju ninjam, ju qabbis obis, hekk. Jiena nagħmel niksej fassa naw burit hekk. Fletcher fil-karnival jgħu jagħmel kollox. Basta karnival. Jieħu gost jiksi, perfezzjonist, għax peress li l-autizmu waħda minn dik tiegħu hija perfezzjonist anke d-dar kollox bleżat jagħmel. Kollox by ħin, by timing, anke jsajjar xi ħaġa kollox bil-ħin. U fil-karnival kollox qed jagħmel istess il-karru prattikament huwa tiegħu. Fejn jkun ħażin, nikkoreġuh mhux għax xi professjonista ta' milli nafu. Imma qed jisbuh. Jieħu pjaċir jisbuh jgħid, jieħu pjaċir jiksi, u jieħu pjaċir jara l-karru u għans li jkun barra l-maħżen jiffinixja ruħu. Jien ifhimni jien mill-belt. Dej żgħir fil-karnival kelli 8 snin kont nisfen, Alla jaffillu ma' Pawlu. U komplejt nisfen ma' sena wara sena tikber u dejjem nitilgħu skala ma' singles, ma' l-kbar. Imma mbagħad ta' 18 sena dħalt fl-armi u snibrit minnu l-karnival. U fl-armi nċertajt kont jaf fix-xift ma' wieħed mill-belt ukoll, għalli ejjejni. Għalli ejjejni, għalli. U għajġajt inżid nejnu minn hemmhekk, minn najtitu. U minn hemmhekk għajġaj stajt jajna.
F'dik is-sena għajt Mount Fletcher, waqt is-sfin, iżifnet pal-kumpanija ta' nejs, unt għajna l-mek, u fajna d-dejjem minn hemm. Amma mbagħad waqaftin fil-2010. U Fletcher kont id-nislu miegħi kellu sentej santilmu. Nasu Armuċu, jiġi dejjem miegħi fil-karnival, dejjem minnu kellu sentej, bekk kif naħseb iffissat. U kif waqaft jien rajtu jisu jrid, kien imur jgħin il-ħabib tiegħu. U għalli da bħal speċjalieti femni, għalli nixtieq. U daħħaltu fit-2014 għamel l-ewwel maskarun. Jiena nħoss sodisfazzjon illi nara Fletcher hemm jieħu pjaċir. In-nies tal-pjazza jieħdu sodisfazzjon immens jaraw il-Fletcher mhux għax Fletcher jagħmel xi karrijiet ta' barra minnhom. Imma Fletcher fl-istess ħin huwa umli, gentleman. Kulħadd iħobbu, Fletcher ma joffri bot il-ħadd. Daw li għandhom xaqsmu mal-karnival jistennew lilu. Jimli għal-pjazzaw. Imma fl-aħħar li nara n-nies iċafspulu u jara li hu sodisfatt jindik biżejjed. Jiena meta bdejt beda jagħmel il-karnival l-aklu Fletcher aħna ħanipparteċipaw. Ħanipparteċipaw ma' tajjeb ma' minnu aħjar minna, ħanipparteċipaw ma' minnu tamparna. Jekk ħanerbħu ħanoħdu pjaċir, u jekk nitilfu noħdu pjaċir ukoll. Aħna l-aqwa li nipparteċipaw u noħdu pjaċir. Ir-riżultat jiġi li jridu mbagħad. L-ewwel, it-tieni. S'issa l-ewwel qatt ma ħadna, t-tieni ġejna, t-tielet ġejna u l-aħħar ġejna wkoll. Imma dejjem ħadna pjaċir. L-aqwa u gos. Il-karnival qed jgħinu biex iħaddem moħħu. Il-ħsieb xi jrid jagħmel wara dan l-oġġett. Jiena li jaħseb dak l-oġġett diġà huwa neżisti għaju. Il-karnival mhux faċli biex tagħmlu, fi ħafna periklu, jistaqgħod ħafna 700, xi vieji għax xi periklu qed tiġi miegħu inkollu. Għandek fabbrika, ejja ngħidu għandek 20 persuna sa fabbrika dejjem inkollu, kull jum. Għandna kważi l-maħżen tagħna ma ninalaqx il-bib, il-kannas laqas jfaqgħu. Għax fil-li diħel liħor, fil-li ġi missifta bil-lejl liħor, ġina mejzija fil-ħodu, ċivi għandna l-maħżen tagħna istanet li ma ninalaqqat. Ċivi għandek fabbrika dejjem għaddejja 24 hours. Tlift l-ikbar ħbib li kelli fih fil-karnivalu. Anzi bqajt narma, ġifiri għalbi kbira li komplejt, għara kemm vera karnivalu huwa kollox għalija. Konna l-garax ġurnata qabel, kien lif John Paul, xaħna ngħidulu ċipi, l-ikbar ħbib li kelli dejjem flimkien. Id-diju d-dok kienu jgħidulna. Fil-għaxija spiċċajna tlaqna f'xi rebata fil-ħodu. Fil-ħodu bat li voice message, għalli li nżel il-garax, tra li bozza, il-ħamis kien, konna lesti. Xej, konna t-naħdmu, qabel ma daħal fil-karru, tani rope light, għalli għandek sorpriza, għalli għara ma taqtawx, għalli għaxina lest, għalli mux għana ranġaħulek. Għannaqni, għafasni miegħu, jisu kien jaf seġri. Daħal fil-karru, għalli kemm nidħol nissaldja l-aħħar wajer, jiena ngħidlek beda tluħalliħ dal-stretch wajer, tluħal nintilaw il-fuq. Smajt ħoss, smajt bum, u sieħbi għalli, sma għalli ċipri mhux qed ikellimni ta' mort nittawwal ftaħt il-bieba ta' trailer, karrożaj ta' 15 il-piet. Għajjatlu, tlu għaw lesti, qed tiċċajta, għax kollu ċajt kien. Tħallit għalih, mxejt fuq il-ħadid, nżilt kokka, ħdeħ kif battu miegħi, ħsibtu daħħar dattak jiena.
U ħadċok miegħu. Inqlajt, lajt is-socket biex nitfid-dawl u fast ftit minuti kienu. Imma kien too late. Da ħaxok fuq karru tas-sajf, ma tajt fuq karru kbir. Forsi kun daqsxejn iktar periklu, fimt? Karru ta' dajsa. Ħaxok kien expert fuq id-dawl, kien vera bravu, kien bis-safety shoes, kollox tajjeb ġew il-pulizija, ġew l-experts tad-dawl. Ix-xortja, ertja ruħu, daħal fil-karru, ma ħareġ. Ċara, ma li kien qatt ma kelli l-esperjenza. Fuġġetti kra ħafna, konna nsifru fl-imkien, jekk immu l-farmhouse mal-mara, nġibu miegħi, jisu ħija, jisu missieri, jisu kien kollox għalija, kolli problema ftaħ qalbi miegħu, vera kont inħobbu, nirrispettaħ. Traġedja vera kera li għad nisallu minn sofri bija, dejjem nistembaħ billej, imma dak kien id-destin. Anzi, sforzajt ruħi u komplejt, għax il-kru tiegħi xaqgħu li nkomplu, speċjalment ħabba fih, għax vera kienu ħobbu l-karnival kien dedikat, kien lider bħali, imma dik kienet id-data tiegħu. Mela jien ilni fil-karnival naħseb daw l-aħħar 12 sena. Bdejt billi konna tfal jiena uħti u sħabi konna noqdu l-imtarfa u kien hemm maħżen tal-karnival l-imtarfa u bħala ħarġa konna mmorru l-maħżen tal-karnival. Mbagħad wara sentejn iltqajna jiena u ma kellix għażlu oħra kelli nibqa' fil-karnival. Jiena naħdem bħala l-liema. Illum il-ġurnata malli issir taf minn it-teacher tat-tifel jew tifla tiegħek mill-ewwel tmur tipprova tfittixa Facebook. Malli tidħol Facebook ovvjament ħatara ritratti tal-karnival allura awtomatikament ħajindunaw li nħossem fil-karnival. Mbagħad ma is-sena tiġi diskussjoni bħalissa qed nagħmlu t-tema tal-karnival, jisaqsuni x'nagħmel ikunu jridu jarawni, ikunu jridu jaraw il-videos tiegħi nisfen imma ma nurihomlhom xina minn jeddi. Jridu jsibuhom huma imma ma nkunx irrid ndaħħal il-ħajja personali fl-iskola. Il-karnival, il-kostum li iktar li jiġbidni il-karnival. Il-proċess ta' kostum jieħu t-tul, kemm disinni, kemm drappijiet, kemm kuluri, u ħafna affarijiet oħrajn. L-iktar li tuħinija sakemm tifformula l-kostum u tibnieh fix-xogħol u fil-ħin u fid-dedikazzjoni. Ma baċ di mux libsa normali mortant ħajja tuħitielek, irrid tkun dedikatu jħobb il-karnival. 24 snin u bdejna l-karnival aħna, kont għadni żgħir, kelli l-ommi fuq xinserra, kienet forċina tiegħi li kienet tħit il-kustumi kollha. Mbagħad mardet il-bambin bat lill-Klint u kompla x-xogħol tagħha Klint. Klint ifissat ħafna iktar minni fil-karnival, demmu belti u l-karnival ħobbu ħafna iktar minni. Kien jgħid li mindu kien żgħir meta kien age gap ta' 18 years bejnietna, pero meta kien żgħir kien kont kien jitla l-belt, jaraw l-kumpani ta' sfin u kien minn dik kien żgħir irid jersaq lill-kumpanija tagħna, ma naħsibx għax il-kumpanija u lejn xaġa kien jersaq. Imma kbirna tajna fil-karnival, dejna nħorġu flimkien, u badna flimkien fil-karnival. Beda jibgħat li Klint. Jiena ċettajt mal-ewwel ċara. Però għal-ġurnata tix proponejt jien. Xej speċjali konna d-dar flimkien, ġifieri, però konna naġa 5 snin ngħixu flimkien u ħassejna li Klint huwa dedikat ħafna l-familja. Ġifieri għalkemm huwa 18 sena iżgħar minni, meta ommi kienet marida d-dar, għamilna 6 snin induru biha. Ommi għamilt 6 snin bedritin fis-sodda. Ġifieri dejjem ħadna ħsiba d-dar. U għal-ħana dejna ħwajn uħti tħobni u tirrispettani, pero bil-familja taħħa ma stax tlaħħaq ukoll ma nafejt tommi ta' matul il-lejl u hekk. Però Klint ġifieri iddedika ħajtu li għalkemm mhux it-tifel tagħha kien hu ħsiebha ħafna. Rajt kemm veru huwa dedikat tal-familja. Jien kont norqod magħha flaxija, norqdu flimkien, però mbagħad matul il-ġurnata joħseb ommi. Sa jaħsilha minn kollox u ommi kienet tħobbu jsu t-tifel tagħha. Veri ġiet li rajt minn Klint huwa inkredibbli. Żewġna l-barakka tisfela minna zifna, bej stidinna l-kulħadd minn irid jipparteċipa f'di żifna. U nixtieqna kien Despacito. Jiena
mal-marant għajna mux eżat fil-karnival, ma bdejna esnu fl-imkien fil-karnival. Tifhem, jiena properenitira, ħatta tijie kollu. Għattila, għax t-izzawġni. ħadni niekol u taħni ċurket u għaltit nizzawġu għatlu lex nibza. Għalt li le marriċ. U bħajna sejrin, insomma, u zawġna fil-karnival, jisu u anka jina mistednin, mux tal-familja ġibt, jina tal-karnival ġibt, nis tal-karnival, jina dak il-familja tijaj, nis tal-karnival. Fittix tijaj daqqajt l-innu tal-karnival, u fuq il-mejda tela fuq il-mejjet, u kolla jisnu iż-zifna li kena tal-karlu ta' dak iż-żmien. Dispjaċir kbir għandi, għax ma nafxala ma ħadu lix il-video taħħa. Nisbaħ bitċa, niktallu ħaġa li ridna, u ma ħadu lix il-video taħħa. Issa għanna 25 sena fl-imkien. Jena mal-mara, un fleċer. Daka kelli ħabib tijaj id-deċida li għamil karru tal-kumpanija fil-92. U minna u minnem, somma, dawannu bdejt nizennejn u għek. U peress li kienet kumpanija ta' gbar, ta' couples. Għalli s-sistamana, ta' għaklu għallini, għallu għal-sistamana. Għaklu ma lista nisfe. U ma t-naħat tal-tfajliet, rajt il-stella jien. U minn hemmhekk badna fl-imkien, nitkellmu hekk, u għadna sal-ġurnata tal-lum fl-imkien. U issa ħna jmiss niżżewġu wara li ltqajna fil-karnival. Aħna konna qegħdin il-karnival tas-sajf u nżilna l-karnival tas-sajf ma' ħabib tagħna u mbagħad bdejna nibgħatu l-xulxin u spiċċajna flimkien. Bdejna kontra xulxin u spiċċajna flimkien. Bdejna hi kienet ma' kumpanija oħra u jiena kelli l-kumpanija tiegħi u konna avversarji ta' xulxin. U mbagħad spiċċajna bdejna noħorġu flimkien. Ma kellix għażlu, ħara kellha tiġi miegħi hu. Le hu beda hu. Jiena hu bdejt nipprova nisraqa biex tiġi miegħi. U l-kumpanija tiegħu kellu jirbaħ. Sraqta hu, ġibta miegħi u issa jekk il-bombina rrid niżżewġu. Mela d-data tad-diġ saret bażikament għamlu ilna n-nies. Xtaqnieh fis-sajf, bdejna naraw li ma talqotx ma xi festa, għandna ħafna helpers u ħafna ħbib tagħna kollha jarmaw għal xi festa, bdejna naraw festi differenti u l-unika weekend li sibna li ma talqot il-ħadd kienet 13 ta' Lulju. Il-preparamenti tat-tieġ kollha f'idejja. Il-tieġ għalih sorpriża. Preparajna ħafna minnu qabel da' żminijiet tal-karnival ħalli issa nkunu naqra iktar relaxed. Mit-tieġ. Mit-tieġ. Għaxi konna ħafna pressure iktar tal-karnival. Fuq xiex nifukaw. Bizbaħ memorja kull sena ngħaddi minna li niftaħ bibtaj maħżen u nara karru ħieles. Dak huwa li tal-ħaġa naħseb li naħdem għalija karnival. Kif tara l-affarijiet lesti tinsa kollox. Il-problemi u minn xi għaddejt kollox. Naħdem biex nieħu l-ewwel. Ma jekk tgħid li tippreferi tara karru ħieles lew trid tieħu l-ewwel li nara karru ħieles. Dak huwa li sbaħ mument f'ħajti. L-dejaq nagħmel fil-karnival wara jgħaddi l-karnival u xi tinkisser il-karru. Għafsa ta' qalb kbira għax wara sena maqful ġol maħżen. Kon għamilt biċċa xogħol qed tkissru. Imma jekk ma tkissrux ma tkunx tista' tibda ieħor, allura tkissru jkollok hu. Tħossok ħażin ħafna ta'. Rosser Randan joħorġu r-riżultati tal-karnival mill-għada għal-ħamis li bdew naħsbu fil-ġimgħa kbira. Ħilu konna nieħdu sehem fih u tul ta' ħin fil-karnival kollu jiġi dedikat tal-peġin ta' ġimgħa kbira. Meta tagħmel passjoni fit-triq, hija differenti minn issir fuq il-park. Ġisu għaddej bis-salib ġast 3 minuti, dan għandek satej għaddej fit-triq man-nies biex nidħol fil-parti, is-swat kien isir vera b'ċinek ta' reksin,
li mhux nerf ta' vera, li kienu jweġġaw inti titterex tal-uġġieħ li kont tħoss u nies li tiġi b'devozzjoni li mhux ġas tara show, imma rridu nagħtu dik l-impressjoni u nfakru tbatija li bata Sidna Ġesu Kristu fit-tela tal-Kalvarju. Daqqit li veru ġejt kien hemm ħafna, speċjalment li darba minnhom li b'sorka l-kuruna bil-maqlub. Konna l-kuruna tax-xewk, naħa xewk li ma jweġġax u ikun maqtuħ, trimjat u naħa xewk bizbal, mhux b'intenzjoni, daħħal il-kuruna bil-maqlub u jagħti bil-qasba u kif se titkellem. Fil-1997 kont nagħmel kienet saret fil-Knisja tal-Agostinjani ħal-Tarxin. U kien aċċident żgħir li meta tella s-salib, twaqaf kienet fil-Knisja, waqaf is-salib, meret il-futteress tas-salib li s-seraħ saqajk. Jien bdejt inżomm bejn it-iswaba il-musmar li jkollna u l-musmar diħel bid-dem niżel, fatti għand il-punti, biex niddendel ħabba l-footrest. Mart l-isptarx kelli parti minn dija maqluħaj, pero ku kont naqa, kont fuq it-trafu tal-ħadit, kont niġi fuq l-irħam. Pero mal-mitniex esperienza, x'met bdejna ma fit-triq, tinsax kemm nkunu viċin in-nies fit-triq, ma tistax titkellem, tistax tiġi. Aħna kien ikonna linja l-ewda tas-salib inżommu hekk. Wara rasi u nżommu hekk. U mxin fit-triq, bej daqqa oħra, u għod nagħmel sinjal li ħanaqa jien indur. U għajt, kont ngħidulhom isma' meta huwa għajt, ibqa' waħdu, mhix problemi nis-sapporti, provdewx il-flajt ta' nis-sapporti, inqum fuq il-minkeb. U inti il-manigold iqaf, għati, ejni nitla, nibqgħu mixin u irġgħu. Ħaġa bil-kesħa warqadu l-idejja u ma stajtx nitla fuq il-minkeb u nitkaxkar u jibqgħu jagħtu x'minn met nirreċta. Imma affarijiet jiġu. In-nies viċin tiegħek u tant vera kien jitlu fiha n-nies li ġieli meta konna nagħdu close ħafna tan-nies kienu jmissu l-parti tiegħek dari serin tant kemm kienu jippressjonaw ruħhom. Sagrifiċċji, eżempju, żmien il-miliet, xi kuntant laqas kun taf x'inhu żmien il-miliet. Ma nafx x'inhu miliet li nmur ngħid ħammur ħarġalem, ħarġalaw, ħarġalem. Ifiri dawk ninsihom. Fimt u anki tfal. Fimt xi kult dik naraħħa ix-xahar, dak ix-xahar inħossni ngħid ma jiena xiex nieħu sehem fil-karnival. It-tfal qed nonqoshom f'xi ħaġa jisni. Fimt, jiena ngħidilhom gawdu kemm tifilħu fis-sajf, kemm jista' jkun, għax fix-xitwa kif jibda Settembru rankatura sħiħa għall-karnival. Fis-sajf nagħmlu ċertu xogħol, imma mhux meta jibda Settembru daqshekk. Jiena il-weekends ma jeżistux għalija mbagħad iktar. Minn Settembru l-hemm maħżen biss. Ħana kantalek waħda, mela jiena s-sena oħra mort cruise. Tajjeb, mort mal-partner tiegħi, mal-ħbib tiegħi, kuna 3 koppji. U kull ġurnata ikun hemm offerta sa nofs il-lejl. U rajt speaker li kontili għalih. U dan speaker minn 500 kien qiegħed xi 200 xi ħaġa. U għattela nixtrih. Sa nofs il-lejn esquart nħares lejl l-arloġġ biex narek mhux ħammur għalih minn filgħodu. Spiċċajt ma morċ għalih u l-partner saqsidna qalt li għalfejn ma morċ għalih. Għax kif rrid ninżemmi fuq il-cruise, rrid immur nixxi il-ħadit tal-karru. Inkredibbli, inkredibbli. Għax mhux għax ma toħroġ ta' u ma tgawdix, imma ħriġna isma' ma ndumux, għax għadar dimur il-garax. Isma' tgħidli amorru Sant Ommi. Sa niġi, fimt, ġieli ma mmurx, tmuri, ġifieri u karnival sakrifiċċju kbir. Ma tistax tgħid ħanamel karru f'xahar jew f'xahrejn. Kif sar illum il-karnival kibber. Għandek is-sena kollha. Tkun dedikat is-sena kollha l-karnival. Il-ġurnata tkun bħalissa speċjalment inqum filgħodu fis-sitta immur għax-xogħol, irrid nagħti l-ġurnata tax-xogħol tiegħi. Irrid nagħti sien ix-xogħol, u mbagħad mix-xogħol fit-tlieta u nofs nibqa' niżel il-maħżen. Irrid nieħu ħsieb ħafna affarijiet u li il-karru jibda miexi l-proċess tiegħu. U mbagħad bħalissa xi satejta filgħodu titlaq torqod. Sakemm titla' d-dar, tinħasel, tiekol, isir il-ħin,
torqod u darġa tqum għax-xogħol filgħodu. Jiġri bħalissa rutina l-istess biex toħroġ dak li jkollok f'moħħok. Tuża time management, speċi ta' timetable, tara x'inijiet ħanqumu għax-xogħol u għall-iskola, fiex inħammorru l-maħżen u fiex nispiċċaw u mmorru lura d-dar. Kienu żgħar nqumu fis-sitta, nibdew ir-rutina tal-ġurnata minn waslu l-iskola mmur għax-xogħol, niġbru, nilħqu kif niġbru naraw x'għandna bżonn immorru nixxu ta' malajja da kollox gas mal-pjanġa. Naddu nixxu, ninżlu d-dar, nibdew l-homework, nibda nsajjar, nbidlu, mmorru l-maħżen, nagħmlu qisu bejn 5-8 u nofs, nippruvaw ma naqbżuhomx, xubbat titkisser għajbin biex tlaħħaq. Tinżel bil-fors, tiflaħ ma tiflaħx, festi, miliet, l-ewwel tas-sena, dak ma jeżistu xejn għalina. Is-sena kollha, jispiċċa l-kbir tara mas-sajf, jispiċċa tas-sajf kompli għal-kbir. Ġifieri għaxaw ħafna jaħsbu li karru tagħmel karru tal-karneval. Għamin jgħidlek wasal il-karneval bdejt, ikun xar. Ngħidu li sena naħdem fuq il-karru biex il-istuħ. U xorta nkunu għadna qegħdin lura u nagħmlu lil-jieli. Ġieli l-bieraħ fis-sjara fil-għodu qatt. Il-familja dbati wkoll ta' għax it-tfal ejja jassal il-ħin ħammurru l-maħżen. Ejja jagħmlu l-homework il-kbir għax iż-żgħira għadha żgħira. Il-homework nippruvaw nagħmluh qabel. Meta ma nlaħqux hija ġieli niżel il-maħżen il-homework. Fimt, ma xejn ma rajtek illum għax eżempju kellu sfin, kellu l-privat, u mbagħad il-maħżen isfin le ġin, fimt? Tipprova tqassamna għal-ħin kemm jista' jkun. Il-ħin huwa kollox time management. Jekk tagħmel time management u isa timetable, tlaħħaq ma kollox. I mean, orrajt il-ħin ikun aktar limitat, għax jekk inti tiddedika ċertu ħin il-maħżen mhux settija fil-familja, ma still qegħdin il-familja kollha u qegħdin isna mdawr imxuxin. Ġifieri la qed nonqos it-tfal, la qed nonqos ir-raġel kollha flimkien. Is-sibtu l-ħadd nagħmlu ġranet bħalissa. Ġurnata mid-9 ta' filgħodu ġiemna sad-9 ta' flaxija kważi 12 siegħa. Nsajjar il-maħżen ukoll għax jekk tagħmel ġurnata hemm tittet magħhom. Meta kelli żgħira, fimt konna norqdu l-maħżen. Mbagħad filgħodu nitla' d-dar biex nħasslu. Fimt fil-weekend ukoll illum il-ġurnata għadna nirraqqat it-tfal il-maħżen fuq saqqu mhux id-dar biex inlestu. Jgħiduli istra tibdew kmieni daqshekk, ngħidilhom jekk ma nibdewx min jaqas inlaħquh il-karru. Inti tiġi sketch fil-bidu, sewwa ngħid dan. Imma mbagħad tiġi fis-stremità li bħabba żmien meta ma jkollokx ħafna żmien tikollok tibda tnaqqas. Ngħid ħanneħħi dik, ħanneħħi dik, ħanneħħi dik qed tifhem. Karnival ma tsaqaf qatt tissolli fih. Tibda ma tippissaħx. M'hemmx via forsi fid-9 ta' frar jkun il-karnival ma nieqaf semmi karnival. L-affarijiet li nagħmel fil-karnival kollha tallimthom one mill-familja tiegħi u tu waħdi. Weldja laqgħet mort skola ta' dawn l-affarijiet qasqat ċertifikati tal-welding, tallimt waħdi, ħadit waħdi. Ma ftaħt 15. U qed taqqad bis-samara u qed timxi fuq il-passi tagħha ngħidlek pass wan jittamel il-vit. Pass tu ħalli jam aħna m'għandna xejn. Aħna kollox minn moħħna ma ħadd inġinier. Jeżempju ma nafx naqra u niqteb. Skola xejn ma naf. Ma mbagħad jekk tagħtini mutur li labbieħ tad-dawl li nista' nagħmel moviment bih. Dak huwa s-sabiħ tiegħu il-karnival li inti toħloq sa ħaġa mis-xejn. Biċċa kbira tal-karnival kollek, Ġifieri hemm talent kbir fil-karnival. Meta nara karit ta' barra, jaġbuni u sbieħ ukoll ta' ġifieri ngħid jien bħalhom nagħmel. Ara nħossni sodisfatt ħafna. Illum il-karnival sar vera diffiċli għax illum in-nies jgħidulek flok ninżel nagħmel satej il-maħżen, immur nagħmel satej part-time. Imma għattihomx tort. Allura veru ma jkollokx biex tirringrazzjahom il-dawk il-helpers li jinżlu jagħmlu sagrifiċċju miegħek. Minn finanzi, l-ikbar problema li sajaw, problema ta' flus, għadna kollu volontjat, n-nies naqsu u l-livellu għala. Il-karriet ta' qabel kienu ħafna iżgħar, għalkemm kien hemm żmien li kienu fis-sajs ikbar, imma llum saret parti enormi. Inġinerija, ħadit, movimenti, muturi, dawl, kollox
Meta l-karru jasal biex jagħti l-ispettaklu tiegħu, hemm ħafna elementi ta' nies flimkien ta' kapaċitajiet ta' nies li jingħaqdu biex il-karru jkun jista' jagħmel dak is-suċċess li l-karrijiet jagħmlu. Tlift l-ikbar ħbib li kelli fih fil-karnevalu. Għajt narma, ara kemm vera karnevalu huwa kollox għalija. Nejnu jiksi, nejnu isbaħ, jinġaj kolmi għandi 6 u nob ħafna karneval. Jina meġġab minn nis sarvaw li ħajti. it-tifla toħti u l-karnival. Jena l-karnival jgħad f'demmi. Ma nistax isek tabbandunaħ. Parti kbira minn ħajti ju. Għaraħ, sejrek, u jittija, u pjaċiru. Timmissjaw. Meta nara l-Luis, tisfen nħu pjaċir ħafna, najt bħal pjaċir, qed tuħu pjaċir bħali tas-sagrifiċċju li għamilna flimkien. Ommi kienet li tħid il-kostumi u tagħmel, ġifieri qed tħid kollox hi. Żammejt iċ-ċurkett tat-teċ tagħha. Ġifieri fuq tiegħi għandi ċurkett ommi tat-teċ li baqa' jgħix il-ħin kollu jgħix miegħi dejbajni. Għal-karnival u l-mażen kien il-fejqan u l-kuraġġ li inkompli niġġieled kontra l-marda. Inħoss sodisfazzjon illi nara fl-ċerem jieħu pjaċir. Jimli għaj pjazzaw u uħsu. Neżisti għaju. Meta proponili, ħadni niekol u tani ċurket u għaltit nizzawġu għetlu leħx nibza. Issa għanna 25 sena fl-imkien. Bħala President għal-għaqda, nieħu l-okkazjoni biex nirringrazzja lill-parteċipanti kollha, lill-leaders kollha, lill-helpers kollha, l-volontarjat kollu, lill-sponsors u liż-żeffina kollha. U minn hawn nistieden lill Maltin u l-Awċin kollha jiġu jiltaqgħu ma' nies il-Karnival.